Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Tafu x'inhi l-ikbar u l-isbaħ ħaġa li għandna f'pajjiżna biex niġġieldu sħana tas-sajf. Naraw ftit fej qiegħed il-baħar. Billi ngħixu fuq gżira, il-baħar qiegħed madwarna u fis-sajf ma nistgħux ngħaddu mingħajru. Il-baħar mhuwiex biss post fejn morru nomu u nibnu kastelli tar-ramel, huwa wkoll post mimli ħsejjes maġiċi u rilassanti. Jekk tmorru ħdejn il-baħar u talqu għajnejkom, x'tisimgħu? L-ewwel qabel kollox tisimgħu il-mewġ. Il-mewġ imur il-quddiem u lura fuq ir-ramel u jagħmel ħoss ta' ċafċif kontinwu. Isu il-baħar qed jieħu nifs. Jekk tħarsu l-fuq, tisimgħu l-asafar bojot tal-baħar li ngħidulhom gawi ikantaw u jittajru fuq l-ilma. U jekk tilbsu l-maskra tal-baħar u tħarsu taħt l-ilma, hemmhekk issibu dinja oħra. Issibu il-ħut ikkulurit jisfen minn naħa l-oħra u sibu bebbux li jgħix taħt il-baħar. Imma, tfal, importanti li ma nħamġux id-dar ta' dawn il-ħut u l-bebbux. Hemm bżonn li nieħdu ħsieb il-baħar u nħalluh nadif. X'hemm aħjar biex tqatta' ġurnata sajfija milli tmur sa ħdejn il-baħar. Il-ħbib tagħna jinsabu ħdejn il-bajja u kulħadd qed jieħu pjaċir bil-mod tiegħu. Nunu qiegħed fir-ramel, għadu kemm tella ftit ilma fil-barmil aħmar tiegħu u jħaltu mar-ramel biex jagħmel ftit tajn. B'attenzjoni kbira ibatta lill-barmil u wara naqra bena l-isbaħ kastell tar-ramel b'żewġ torrijiet u pont żgħir fin-nofs. Sadantant, Kika u Zizi ma jridux jixxarbu għalhekk għadu eżatt f'xifer il-baħar. Qegħdin iddaħħlu saqajhom fl-ilma frisk u jibdew iħabbtuhom flimkien. Il-ħoss taċ-ċafċif jagħmilhom tant ferħanin li jibdew ikantaw kanzunetta ħelwa u jixxenglu mar-ritmu tal-mewġ. Imma baba hija l-iktar waħda kuraġġuża. Libset il-maskra tal-baħar u qabżet Tom ftit il-ġewwa. Baba tniżżel rasa taħt l-ilma ċar u tiftaħ għajnejha beraħ. X'meravilja! Għaddejjin ftit ħut żgħir jisfnu flimkien qishom qed jagħmlu tellieqa. Il-ġurnata tal-baħar kienet perfetta u mimlija ħsejjes mill-isbaħ. Tfal, tafu xi żmien hu? Iva, waslu l-vaganzi. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Xi tħobb ramel jew blat, ejjew ħanixtru ġelat, xi ġmiel il-baħar tal-ġen, ġib l-umbrella ħalli nistken. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Attent li ma tmixxi brama, tagħmilx ħafna ħin fi sħana, ixrob l-ilma żomm fid-del, dejjem ilbes xi kappell. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu. Ejjew ħanibnu kastell, kemm hawn bebbux u artzell, ejjew ħanozzu sal-qiegħ, ara ftit kemm affarijiet sbieħ. Beda żmien ta' ferħu xalar, temp sabiħ u l-ġranet twal, daqshekk skola, daqshekk xogħol, nista' ngawdi l-baħar blu.
Kif edna fil-bidu, il-baħar huwa post mimli ħsejjes differenti. Għalhekk, illum se nara kemm kapaċi tisimgħu sew. Jien se nsemmalkom ħsejjes minn dawk li nsibu ħdejn il-baħar. Intom tridu taqtaw x'inhu. U mbagħad nagħmlu l-azzjoni tiegħu flimkien. Lesti? Iftu widnejkom. Tafu x'inhu dan il-ħoss kwiet isu xi ħadd qed jieħu nifs. Ekku, dak huwa il-mewġ tal-baħar. Li miss. Dan mhux ġej minn taħt l-ilma, dan ġej mis-sema u jinstema' isu qed jibki ftit. X'annimal hu dan? Proset il-gawwija, l-asfur abjad li jħobb il-baħar. L-aħħar wieħed. Xi storbju? Smajtu x'ġaraw? Dan ma kienx mewġ normali. Xi ħadd għadu kemm qabeż fl-ilma b'saħħa. X'nagħmlu aħna b'saħħajna fl-ilma? Ekku, dak huwa ħosta qabża. Melejja l-koll naqbżu fl-imkien u nagħmlu ta' parsi qed inċafxfu fl-ilma ma' kull imkien. Il-baħar huwa teżor kbir li għandna f'Malta u jipprovdilna mumenti ta' ferħ bla tmiem fis-sajf. Imma ftakru dejjem xi ħaġa importanti ħafna. Il-baħar huwa wkoll id-dar ta' ħafna annimali bħal ħut u l-gawi. Għalhekk, meta mmorru l-baħar irridu nirrispettawh. Ma nħallu l-ebda żibel warajna fuq ir-ramel u dejjem nobdu lill-ġenituri tagħna biex nibqgħu siguri fl-ilma. Jekk inżommuh nadif, nistgħu nibqgħu ngawduh għal dejjem. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.